Jekk ir-Rapid Transit System li qed jipproponi il-Gvern ma twassalx għal aktar toroq sikuri u rħula fejn nistgħu nimxu fihom mingħajr ma nagħmlu użu tal-vetturi privati, għalfejn għandna nistennew li l-istess proġett imsemmi ser itejjeb il-kwalità ta' ħajjitna. Dan ingħad fl-editorjal tal-ġurnal Times of Malta bl-editur jistqar kif minkejja li s-sistema ta' trasport li qed jipproponi il-Gvern qed tiġi ppreżentata bħala soluzzjoni għal konġestjoni u l-ineffiċjenza fit-toroq ta' pajjiżna, wieħed xorta jistaqsi kif sistema bħal din tista' verament tittejjeb il-kwalità tal-ħajja jekk ma tnaqqas l-użu tal-karozzi u toħloq spazji urbani aktar siguri. L-editur sostna kif il-preżent u l-futur ta' pajjiżna huma bla dubju bbażati fuq l-elettriku u t-teknoloġija u għalhekk sorsi ta' enerġija diversifikati, espansjoni renovabbli u ħasna ta' batteriji huma bżonnijiet essenzjali. Komplejt kif wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista, Alex Borg, xhur ilu kien propona li ssir sistema differenti ta' trasport tal-massa minn dak propost fl-2021 mill-Labor, il-Gvern immexxi minn Roberta Bela bħal donnu inqabad f'paniku u kellu joħroġ b'idea ridotta li taqqat il-pajjiż min-naħa ta' fuq san-naħa t'isfel. L-editur insista li kull sistema ta' trasport trid tkun mifhuma min-nies u sservi wkoll ta' benefiċċju. Ferrovija tista' tkun effiċjenti iżda l-ispiża għolja tagħha u l-impatt potenzjali fuq l-ispazji pubbliċi jeħtieġu benefiċċji ċari u konkreti. Finalment huwa insista li lil mill-pompi u l-intelligenza artifiċjali dawn l-idejat għandhom ikunu bbażati fuq ir-realtà u kif verament b'mod fatwali se jkunu qed jiggwadanjaw il-familji Maltin u Għawċin.